Bosta Maltin iddedikaw l-ħarġa tal-ħadd sabiex iżuru l-Palas ta' Sant'Anton li nfetaħ għall-pubbliku bil-kmamar statali li ġew inawgurati aktar kmieni din is-sena. Dan hekk kif matul l-aħħar 4 snin, il-Palas ta' Sant'Anton għadda minn proċess ta' restawr estensiv. Bħala parti mir-restawr saret ukoll riċerka estensiva sabiex il-kmamar jiġu irrestawrati eżatt bħalma kienu fi żmien l-epoka. Waqt iż-żjara fil-palazz, One News tkellem ma' Elaine Aġus, waħda mill-organizzaturi ta' din l-attività. Illum infetħu s-swal il-ġodda fil-Palazz ta' San Anton sar restawr estensiv biex dan kollu kien ikun possibbli ġifieri damna 4 snin. Kull min attenda għat-tur ġewwa l-palazz sta wkoll li jgawdi mill-atmosfera li tmur lura għal żmien l-antik. Appart li kmamar statali waqt din l-attività ser tinfetaħ ukoll is-swit tal-mistednin statali Miki Anton Vassalli. F'din l-iswit ġew ospitati nies bħal Reġina Eliżabetta II u bosta presidenti barranin l-aħħar wieħed ikun il-President tal-Albanija. Ħajkun hawn ukoll nies li labsin il-bies tal-epoka, ġifieri l-kmamar ħajkunu animati biex min ħajkun qed iżur ħajkollu esperjenza daqsxejn anke x'kien jiġri proprju f'dak iż-żmien. Il-Palas ta' Sant'Anton imbela fl-1623 u ġie estis fi żmien l-Ingliżi. Dawk li attendew setgħu gawdu wkoll minn ikel varjat preparat mill-kċina tal-palazz stess.